Hawnhekk qegħdin il-Fgura, nafu li l-Fgura huwa wieħed mill-aktar irħula f'ingħat isfel ta' Malta li huwa milqut mill-problema ta' tniġġis tal-arja. It-tfal tiegħek ibatu minn xi kundizzjoni. Iwa, għandi s-sajri paċi l-asmejlu minn 3 xhur. Kemm għandu żmien? Issantu 4 snin u nofs. Nieħdu kull xahar l-Fentolin, Plerkort. Meta taqbtu plik raħirit nieħdu l-Poliklinik biex nagħmlu nebulizer, ġieli waslitni di u kollox ikolli raġerijat xogħol. Ġifieri minn dejjem kellu l-ażma. 3 xhur peta jibla l-Fentolin. U inti mill-Fgura? Jimmina. Kważi hawnhekk it-tfal kollha jbatu bl-allerġiji. Ħafna minnhom ħanejtek. Kemm għandek tfal inti? 4. Kollha b'dil kundizzjoni? Mhux kollha, ma jbatu. ċertu żmien fis-sena iktar u iktar. U tigrava wkoll imma jew meta ngħidu kundizzjoni tal-ażma tikkontrolla kif qalet is-sinjura bil-vent. Jiena ikkontrollati ħanejtek, però nisma' ħafna ommijiet jiġifieri hawn il-Fgura speċjalment għandna ħafna tħaħen. U rajta li eskalat il-problema tul dan l-aħħar snin? Jiena forsi l-kundizzjoni tat-tfal tiegħek rajta li forsi marra xi ftit tal-lar, jew forsi saret iktar aggressiva? Ħan nitkellem hekk mhux fuq it-tfal tiegħi, però nisma' ħafna ommijiet jitkellmu fuq dil-kundizzjoni tal-ażma u ġol Fgura speċjalment. Għandi 3 ġifieri jiena ma jbatu. Tisimgħu imma b'xi parents oħra li jgħidu isma' għandi t-tifla u t-tifel ibatu minn din il-kundizzjoni. Ma ħejna l-waħda għandi l-azma wkoll, ġifieri. Inti wkoll? Eħej, li mda l-aħħar 3 snin imbagħad ibija. Però tfal żgħar u qed ninnota li speċi tal-kinder u li qed jidħlu żgħar qed ikun hawn ħafna iktar. Għax jiena tiegħi eżempju żgħir qiegħed jear 3 issa. Hemm miegħu imma jżar minnu qisu qed tkun hawn isa normali ġiet. Għandi t-tifla tbati ħafna bimneħera dejjem blukkat u operajta li xej għax bitrabiet li għaw xorta baqat. Inti minn hawnhekk mill-Fgura? Mill-Fgura. U rajta li baqgħet tippersisti l-problema? Għada l-istess, u għatanna trap u t-swet ekk id-dar timxi ħafja pratikament. Viżibbli ġifieri taraħ inti? Taraħ, fanka fi btieħi tiġbor taraħ. Ek tiknes bitħaħa taraħ anka ġewwa. ċertu trap is-swet. U tfal dejjem hawn dejjem anka r-raġel kienet qabditu l-ażma xi tfal oħra. Ġifieri. Kemm għandek tfal? Għandi 2. U tnejn li huma ma jbatu jew. Kbira wkoll naqra, missa l-kbira ħarġet minna x'm'għadix toqgħod. Malli telqet minn hawnhekk ma baqax batem il-kundizzjoni. Hawnhekk jaqbdek anke tidħol il-Fgura disek xi ħaġa mnieħret mill-ewwel. Jimblokka, żgħira miskina anke operajta qed ngħidlek għal xejn.